Konje huwa pajjiż ta' ftit aktar minn 1000 ruħ ġewwa Valle d'Aosta imdawwar mill-muntanji u l-ħdura. Xenarju tipiku tal-Alpi, l-skiing fix-xitwa u passiġġati twal fis-sajf. Diffiċli timmaġina li post daqshekk wied jista' jkun teatrin ta' delitt kontroversjali u orribli. Imma fil-fatt ftit aktar minn 20 sena ilu dan il-pajjiż żgħir magħmul minn ftit djar ġie mniġġes bid-demm u l-biża'. Kien appuntu it-30 ta' Jannar 2002. Il-ġurnata ta' nofs il-ġimgħa l-erba' bħas-soltu rutina li l-adulti imorru għax-xogħol u tfal l-iskola. Ġewwa villa fil-lokalità ta' Montrose, mara twassal it-tifel tagħha biex jirkeb il-pullman. Meta tidħol lura d-dar madwar 8 minuti wara, tmur fil-kamra tas-sodda u ssib it-tifel żgħir ta' 3 snin qed imut. Il-mara jisimha Anna Maria Franzoni, it-tifel jismu Samuele Lorenzi. Jibda hekk wieħed mill-aktar każijiet ta' kronaka mitkellma fil-medja Taljana matul il-bidu ta' snin 2000 li jintemm fl-2008 meta l-qorti jirrikonoxxu lil Franzoni ħatja bil-qtil ta' bina u tiġi kkundannata 16-il sena ħabs. Il-mara temmet il-kundanna tagħha fl-2019 wara 6 snin ta' ħabs u 5 snin oħra domiċiljari. Illum Anna Maria Franzoni tmexxi agroturiżmu u għadha tgħix ma' Lorenzi. Dik l-għodwa ta' 20 sena ilu, wara li kienet rat lil Samuele ġiret għal ħajtu, fi 8:30 naqsin 2 minuti Franzoni iċċempel il-118. Ejjew malaj jekk iġobkom, it-tifel qed jirremetti d-demm. Ejjew malaj. Fil-minuti ta' wara l-om ċemplet ukoll it-tabib tal-familja, Għada Satarjani, u kienet hi li pruvat tagħti l-ewwel kura lil Samuele. Sara nittant Franzoni ċemplet ukoll il-żewġa Stefano Lorenzi li kien qiegħed ix-xogħol. Mal-wasla tiegħu ġewwa l-villa, il-mara tgħidlu ejja nagħmlu tarbija oħra, ejn ħalli nagħmluh. Kienu minuti konċitanti u ta' paniku kbir ġewwa Montrose. Samuele li bil-problemi ta' saħħa li kellu imut fidejn it-tobba fl-10:05 minuti. Quddiem l-investigaturi Franzoni pruvat tagħmel rikostruzzjoni ta' dak li ġara. Rixt biex nwassal it-tifel il-kbir tagħna Davide ħdejn l-awtobus. Meta ġejt lura d-dar sibt lil Samuele fadira demm. Forsi kien splodilu moħħu. Ir-realtà però kienet oħra. Fuq ras it-tifel instabu 17 daqqa b'oġġett tal-metall. Huwa maħsub li kien oġġett li ssib fil-ċina u li però qatt ma kien instab. Mill-awtopsi ħareġ li Samuele kellu feriti f'idejh x'aktarx għax kienet jiddefendi ruħu. Xi ħadd daħal id-daru qatlu, tgħid Franzoni. Il-mara bdiet takkuża lil ġirien imma l-investigaturi ma sabu xejn u bdew jissuspettaw fiha. Meta bdiet ir-riċerka nstab it-traġitt fejn il-waqfa tal-awtobus kien qasir wisq biex timxih jħodlok biss 8 minuti. Huwa improbabbli li xi ħadd kien daħal id-dar iwettaq id-delitt f'temp daqshekk qasir u jaħrab. Biex tkompli taqqad fis-sodda instabet il-piġama ta' Franzoni imċabsa bid-demm. Anki s-sandli kienu mċabsin. L-indizzi juru li min qatel lil Samuele kien liebes dawn l-indumenti. Għal-maġistrat kien ċar kristall kif kienu marru l-affarijiet. Il-proċess fejn il-ġlied brejn il-prokura u d-difiża kienu spissi u jħarqu. Apparti dak li beda jiżvolġi fil-qorti ta' tribunal kienet isir ukoll fil-gazzetti u t-televiżjoni. Il-każ kien segwit ħafna. Franzoni kienet qiegħda tiddefendi ruħha anki permezz tal-medja. Kienet tagħti intervisti u tieħu sehem fi programmi televiżivi. Saret wiċċ popolari fl-Italja. U dan il-pajjiż inqasam bejn dawk li jqisuha bħala ħatja u oħrajn favur l-innoċenza ta' Franzoni. Madwar il-mara il-familja kienet ta' protezzjoni għalija. Intant l-imħalfin jibdew jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Għal-maġistrati f'dik l-għodwa tal-2002 Franzoni kienet qed tieħu l-kollazzjon mat-tifel il-kbir tagħha. Imħasba mill-biża' tat-tifel iż-żgħir hija maret ħdejh ħaditu fis-sodda tiegħu u qatlitu. Imbagħad daqs li kieku qatt ma ġara xejn maret wassal it-tifel il-kbir ħdejn it-terminal tal-linja. Kif daħlet lura ċemplet tal-għajnuna. Il-proċess ġie fi tmiemu 6 snin wara li sar id-delitt. Franzoni dejjem iġġieldet għall-innoċenza tagħha billi titfadawl fuq punti li qatt ma ġew solvuti u llum aktar minn 20 sena tad-delitt il-mara qatt ma bidlet femta u għalija l-qattil ta' Samuele għadu jiġri barra mas-saqaj.